Fl-aħħar snin il-qasam tax-xogħol f'pajjiżna nbidel. Dan hekk kif is-sitwazzjoni tal-ftehimiet kollettivi qabel kienet sabiex tippreserva il-post tax-xogħol u biż-żidiet tal-pagi kienu minimi. Dan fil-waqt li llum l-aspettattiva tan-nies telet ħafna l fuq. B'dan ifisser li l-ħaddiema għandhom fiduċja fil-gvern li jista' ikompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista f'intervista miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun mal-preżentatriċi Simoncini. Dan fid-dawl li fil-jiem li għaddew ġie firmat il-ftehim kollettiv għall-edukaturi u l-ħaddiema tal-Emkast b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro u se jagħti serħan il-moħħ lill-istudenti. Hawnhekk semma numru ta' ftehimiet kollettivi oħrajn li saru fl-aħħar sentejn. Jiġifieri aħna bej knabdu mit-23 sa 25, 2023, 2024, 25 fejn qegħdin s'issa. Irnexxielna intejbu fuq livell settorjali il-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' 29,000 ħaddiem li mbagħad reġgħu ibbenefikaw bis-saħħa tal-ftehim kollettiv il-kbir. Meta nsemmu ċifra ta' 33,000 mhux ninkludu fiha dak it-8,000 ruħ li jaħdmu f'entitajiet u awtoritajiet tal-gvern. Dak ukoll kellhom żidiet fil-ftehimiet settorjali tagħhom, ġifieri f'dan l-istess żmien għalaqna 50 ftehim kollettiv ieħor. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-Gvern Laburista saħħaħ l-IVF fosthom anki f'din il-leġislatura fejn bil-liġi mdaħla għenet aktar persuni isiru ġenituri. Dan fid-dawl fejn it-teknoloġija u x-xjenza dejjem sejra l-qudiem u bekk għandha tingħata l-opportunità. Innota kif numru ta' membri tal-oppożizzjoni ivvutaw kontra. Dr. Abel attenna li l-Gvern se jibqa' jaħdem biex numru ta' kopji ma jkollhomx għalfejn imorru barra minn xtutna biex jagħmlu dan l-intervent. Dwar l-istrateġija dwar il-familji għal 5 snin li ġejjin, il-Prim Ministru tkellem kif it-teknoloġija hi għodda importanti iżda għandu ikun hemm bilanċ. Imma ma jfissirx li rridu nħallu kultura aħna partikolarment sal-età ta' 13-il sena fejn l-unika interazzjoni ta' tfal flok tkun mal-annimali, flok tkun mal-ispazji miftuħa, mal-ispazji ħodor u mal-isports u ma' nutrizzjoni tajba tkun kostantement ma' tablet jew mal-phone u li jingħalqu f'din dinja artifiċjali fejn jiġu influenzati mill-influencers, ikkontrollati u manipulati mill. Il-mexxej Laburista sostna li l-Partit Laburista jibqa' miftuħ għat-talent biex ikompli wettaq il-ġid tal-Maltin. Dan anke fid-dawl tal-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista li qed issir il-ħadd feluq it-30 anniversarju mill-ftuħ taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Mhux ma fadalx fejn tejbu taw mela ma fadalx u żbalji ma għamilniex waqt irridu nagħmlu żbalji wkoll, ġifier min ma jagħmilx żbalji u min ma jagħmel xejn. U aħna nagħmlu ħafna. Sissa wasalna l-70% tal-implementazzjoni tal-manifest elettorali, fadal 30% oħra xinwettqu, fadal sena u 9 xhur oħra f'din il-leġislatura u rridu wettquh 100% dak il-manifest elettorali għax bekk nistgħu nibqgħu nġibu riformi u l-bidliet u kuntent ukoll li din l-okkażjoni tal-lum tagħti lill-partit bis-saħħa ta' tant u tant nies dik l-għajnuna finanzjarja wkoll għax kif għattinti hawn struttura li titħaddimha u l-pagi li jridu jitħallsu li tatina l-għodda din il-binja, din mhix binja, din mhix magħmula mill-ġebel, din hija magħmula min-nies.